Fil-Karkara qed issir wirja ta' armar antik tal-festi li f'dari kien jintrama imma llum m'għadux jintuża. Din il-wirja bl-isem ta' ġieħ li moddi qed issir miċ-Ċirkolo San Giuseppe fil-Armonika Sagra Familja flimkien mal-Fondazzjoni Kottonera. Żorna din il-wirja bis-swit il-Gazin tal-Banda fejn iltqajna mas-Segretarju tal-Gazin Joseph Mintoff. Il-wirja tikkonsisti prinċipalment f'armar antik li kien jintrama fi żmien il-festi tal-Kottonera u anke ta' Ħażabbar, daħalna Ħażabbar, u li issa m'għadux jintuża. Ma' dawn hemm ukoll armar ta' San Ġorġ tar-Raba Tawdex bħal statwi u pavaljuni antiki li magħhom iġorru storja. Din il-wirja għaqdet flimkien is-soċjetajiet tal-banet kollha fil-Kottonera. L-armar ovvjament anke jekk taraħ jidher li huwa antik m'għadux jintrama assolutament, però għadu ippreservat ukoll. Din il-wirja qed issir fl-okkażjoni tal-125 anniversarju mit-twaqqif tal-banda fil-Karkara. Għal dan l-anniversarju qed isiru diversi attivitajiet. Fi żmien il-festa se jkunu mistiedna diversi banet biex idoqqu fil-festa ta' San Giuseppe.